Il-budget tas-sena d-dieħla jinkludi n-numru rekord ta' 370 miżura, fostom miżuri favorixxol bħal dik li se żżid ġurnata oħra lifa l-ħaddiema u rata speċjali ta' taxxa ta' 15% fuq is-sara. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri tal-budget, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li n-nefqa tal-Gvern ta' aktar minn 5,300 miljun euro se tissarraf fi twettiq ta' miżuri li se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja. Ara li rajna dawk il-miżuri li jgħinu biex jagħmlu x-xogħol attraenti, making work pay, il-lif li tajna ż-żieda tal-kola u toħ tat-taxxa. Mill-ewwel murna għal benefiċċji soċjali, jew kellha benefiċċji li qed nagħtu l-familji li għandna l fuq minn 30 miżura kollha li jolqtu xi settur jew ieħor dak li huma l-bżonnijiet tal-ħajja ta' dawn is-soċjali. Il-professur Cicluna qal li din is-sena il-Gvern ta' importanza lill-pensjonijiet fejn 92,000 pensjonant qegħdin igawdu minn żieda qawwija fid-dħul tal-pensjoni tagħhom u fl-istess waqt qed jgħin lil dawk il-koppji li għandhom pensjoni waħda. Is-segretarju permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal ir-rekord ta' miżuri fil-budget bħal tnaqqis tal-plastik li jintuża darba biss għal proġetti ta' afforestazzjoni u investiment bla preċedent fil-qasam edukattiv hija riflessjoni ta' gvern li għadu għaċċana l-bidla. Din is-sena l-ewwel darba qegħdin nabbinaw, qegħdin nieħdu l-budget, kull miżura tal-budget u nqeduha fil-kuntest ta' żvilupp sostenibbli skont il-miri tal-ġnus maquda. Il-kap ta' ċivil qal li minn 162 pajjiż Malta tinsab fi 28 post fil-prestazzjoni tagħha marbuta mal-miri għall-iżvilupp sostenibbli u sostna li pajjiżna se jkompli jaħdem biex jitla' aktar il fuq fil-klassifika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.